B'investiment ta' 92,000 euro, it-Teatru Selezjan f'Taslima, li huwa wieħed mill-eqdem teatri f'pajjiżna, qed jiġi rinnovat. Dawn ix-xogħlijiet qed isiru permezz tal-Fond tal-Ippjanar ta' Żvilupp tal-Awtorità tal-Ippjanar. Dan ix-xogħol se jkopru l-ispejjeż assoċjati mar-restawr ta' aperturi kollha li jdawru l-bini, xogħlijiet ta' restawr fuq il-faċċata u xogħlijiet fuq il-ġnien tul in-naħa tat-teatru. Waqt żjara fuq l-anta xogħol il-Ministru għall-Ambjent u l-Ippjanar Aaron Farrugia għal kif l-investiment fil-kultura u fl-arti huwa importanti wkoll. U għal-mod ta' kif allura dawn il-fondi għall-Planning Authority qed intejbu il-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin u qed ngħinu permezz tagħhom NGOs, kunsill lokali u entitajiet oħrajn biex jgħinuna f'din il-mixja illi ħadna. Iċ-chairperson tal-Fond għall-Ippjanar tal-Iżvilupp, il-Perit Vincent Kassar, fisser kif ir-responsabilità li tippreserva l-wirt mibni hija waħda kbira. L-autorità daħlet ukoll għal dan l-impenn u qiegħda tagħti s-somma ta' madwar 100,000 euro għal dan il-proġett. Illi huwa proġett kulturali u edukattiv.